Il-Brexit m'għandix tkun ta' inkwiet għal pajjiżna. Jirriżulta dan minn analiżi dettaljata tal-Bank Ċentrali ta' Malta li tħares lejn żewġ xenarji differenti. Spjegalna dwar dan il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Mario Vella. Aħna fassalna previżjoni fuq żewġ xenarjos, wieħed ottimist u wieħed pessimist. U anki jekk nimxu fuq il-pessimist, qed naraw illi l-impatt negattiv tal-Brexit mhuwiex preokkupanti xejn. Dan f'analiżi li volontarjament ma ħarsitx lejn il-possibilità li kumpaniji jew istituzzjonijiet mir-Renju Unit jistgħu jiġu lejn pajjiżna. Analiżi li saret anke fid-dawl ta' riżultati li qed jinkisbu f'pajjiżna. Fil-fatt f'konferenza fejn ġie ppreżentat ir-rapport annwali 2016, il-Bank Ċentrali konferma kif l-ekonomija Maltija komplit tisboq dak miksub mill-membri l-oħra fl-Unjoni Ewropea hekk kif riformi strutturali fl-enerġija, is-suq tax-xogħol u s-sistema tal-benefiċċji taw spinta sostanzjali l quddiem. Fil-fatt f'kuntrast ma l-iżvilupp imrażżan barra minn xtutna, il-Bank Ċentrali innota kif l-ekonomija Maltija żammet rata ta' tkabbir maġla. Intant ir-riżultati li hemm sissa għall-2017 jikkonfermaw dawn it-tendenzi biex għas-sentejn li ġejjin pajjiżna jikseb rata ta' tkabbir stabbli ta' 4%. Jidher li l-qagħda ekonomika kellha impatt pożittiv fuq il-familji għaliex il-konsum żdied bi 3.8%. U minn barra li żdied il-konsum żdiedu wkoll id-depożiti tal-familji mal-banek li laħqu l-figura rekord ta' 11 biljun euro. Il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali sostna li dan it-tkabbir bla preċedent iġib miegħu responsabbiltajiet. Importanti li b'xi mod ieħor nassiguraw li konna offerta adegwata ta' riżorsi umani u ta' riżorsi umani ta' ċertu kwalità u l-edukazzjoni. U importanti ukoll illi kull aspett tal-infrastruttura li għandna bżonn biex inkomplu f'din it-triq nipprovduha. B'hekk ir-rapport tal-Bank Ċentrali jitniżżel bħala ċertifikat ieħor pożittiv dwar l-andament b'saħħtu tal-ekonomija ta' pajjiżna. Andament li jikkuntrasta mal-pass kajman li hemm fil-pajjiżi ta' madwarna.